dak li ġara llum fil-Parlament Ewropew bil-elezzjoni ta' Roberta Metsola l-ewwel nett huwa suċċess personali għaliha illi Metsola issa ilha ftit mhux ħażin fix-xena politika lokali u Ewropea. Naħseb illi hija bla dubju a feather in her cap illi ovvjament mhux talli hija irnexxiela terġa' tiġi eletta bħala membru parlamentari Ewropew fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew fl-2019 talli ingħatat il-kariga ta' viċi President tal-Parlament Ewropew u issa wkoll il-Presidenza tal-Parlament Ewropew. Naħseb ukoll huwa suċċess għal pajjiżna u huwa suċċess għaliex huwa sabiħ li konna l-ogħla kariga fil-Parlament Ewropew okkupata minn persuna li hija Maltija u dan jinħass anke fuq livell iktar bażiku, ġifieri meta konna fin-newsroom ftit wara li tħabbar il-riżultati ġew fuqi, pereżempju ġiet ġurnalista ċeka li insomma għaltilna congratulations, hija xi ħaġa sabiħa li pajjiżna jipproduċi din il-kwalità ta' politiċi li jilħqu livelli għoljin u responsabiltajiet kbar fil-pajjiż. Però finalment ukoll huwa suċċess għal-mara fil-politika. Niddiskutu ħafna n-nisa fil-politika, niddiskutu ħafna l-bżonn li noħolqu mekkaniżmi ta' positive discrimination biex naġevolaw aktar u nħeġġu aktar nisa jidħlu fid-dinja politika, però jiena qatt ma kont xi supporter kbir ħafna tal-positive discrimination u naħseb li Roberta Metsola terġa' tikkonferma li kull politiku li huwa determinat li huwa kapaċi u li għandu l-kwalitajiet meħtieġa kapaċi jasal fl-ogħla karigi kemm fuq bażi nazzjonali, però wkoll f'istituzzjoni hekk kbira, hekk vasta, hekk diversa bħall-Parlament Ewropew. Għalhekk naħseb li dan huwa pass kbir il-qudiem ukoll għall-istorja tal-mara għall-istorja Maltija u anke Ewropea naturalment tal-mara fil-politika. Jalla kif qalet istess wara kollox ma jerġax l-Ewropa ma jerġax ikollha bżonn tistenna ħafna u ħafna u ħafna snin oħra biex jerġa' jkollha President tal-Parlament Ewropew li tkun mara u anke fuq bażi lokali. Jalla din tixpruna aktar nisa biex jitħajru jagħtu servizz lil pajjiżna lokalment jew inkella hawnhekk fl-Unjoni Ewropea.